Fil-passat kienet diffiċli li persuna gay titkellem dwar l-orjentazzjoni sessuali tagħha, iżda maż-żmien għamilna passi kbar. Tkellem dwar dan Vanni Xwiereb meta kienet jieħu sehem fi Breakfast News fuq One. Xwiereb li huwa wkoll il-kap tal-Newsec f'pajjiżna kellu kliem ta' sodisfazzjon għal pass leġislattiv li pajjiżna għamel nhar it-tnejn. Però meta wasal sens ta' liberazzjoni kważi li tgħid issa jienu nies bħali we can get on with our lives. Għal nies bħal Xwiereb il-vot ta' tnejn ifisser ħafna. Kif sema kienet, jiġifieri wkoll nirrispetta d-dritt ta' xi ħadd li kollu opinjoni kontrarja, jiġifieri biss kif qed tgħid inti jiena nara tistona mal-kuntest u nara tistona f'kuntest ta' Parlament Ewropew. Fl-istess ħin esprima d-diżappunt tiegħu li l-pajjiż kien ilu 10 snin fl-Unjoni Ewropea u ma kienx għamel pass bħal dan. Intant fuq il-programm min-naħa l-oħra tlieta fil-għaxija, il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Stefano Mallija qal li jinsab kuntent li jingħata dritt tal-Unjoni Ċivili. Dan anke ftit tal-ġranet ilu saħaq li kien fil-Parlament kien jastjeni. Fil-fatt, Stefano Mallija baqa' jiddefendi l-pożizzjoni li ħadu l-kap tal-Oppożizzjoni u l-grupp parlamentari tiegħu. Però naħseb iridu nkunu wkoll fair illi xi ħadd irid ukoll jirrappreżenta dawk it-80% li qalu llum mhumiex ċerti jekk għandniex illum nadottaw liġi li tagħti dritt għal koppji gay illi adottaw tfal. Naħseb dawk it-80% wkoll għandhom id-dritt illi jkollhom il-leħen tagħhom ukoll rifless minn xi ħadd. Ta' opinjoni differenti kien l-eks kandidat tal-Parlament Ewropew Edward De Micoli li qal li astenzjoni ma tiddefendi lil ħadd.